Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Nibdew din il-ġimgħa f'isem il-Mulej, id-din hawnhekk madwar dal-artan, biex inħallu id-dawr tal-kelma tal-Alla tilluminana f'għażliet xierqa bħala nsara kif nisimgħu fil-Vanġelu. U biex tiċċelebraw kif jixxaq dawn il-misteri qaddisa nitolbuh maħfra. Mulej, inti l-mister tagħna, mulej ħniena. Kristu, int li bentalla l-ħaj, Kristu ħniena. Mulej, int għandek l-Ispiritu qaddis li qaddisna, mulej ħniena. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għal Marija tonna. Nitolbu. Għatina mulej li id-dinja nimxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek qimek ferħana fis-sdiem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imberek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li fil-ħnina kbira tiegħu raġa' wilidna għal tama ħajja ta' bil-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet. U għal-wirt li la jitħassar, la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirt u merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu, imqar jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-deb li jintemm jgħaddem il-prova tan-nar, hekk tgħaddem il-prova il-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deb biex ikun jissoqella tasal għat-tifħir għal glorja u għal ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh, fih għad li issa minntom xtarawh intom temnu, fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Irroddu ħajl il-mulej b'qalbi kollha fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej ifittxuhom dawk kollha li jtaxqu bihom. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. U jagħti lejxin lil min jibża minnu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Wera lil poplu tiegħu il-qawwa ta' Emilu meta qassam lilhom art il-ġnus. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bat jifdil il-poplu tiegħu, waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu, qaddis u tal-biża' u ismu, għal dejjem jibqa' t-tifħir tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Ġesu Kristu għad li kienani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu
permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien se jaqbad it-triq, mar fuq wieħed jaġġel, niżel għall-kubtejh qudiemu qallu: Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Ġesu qallu: Għaliex qed issejjaħ li tajjeb? Ħadd mhu tajjeb li falla biss. Inti l-kmandamenti tafhom: la toqtolx, la tiżnix, la tixidx fil-falz, la tieħux bil-qerq dak li ħadd ieħor, weġġaħ lil missierek u l-ommok. U dak wieġbu qallu: Mallem, jiena dan kollu ninħarsu minn żożiti. Imbagħad Ġesu xehed fuq ħarsa ta' mħabba u qallu: ħaġa waħda tonqsok, mur bih li għandek, għatih lil-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbatejja u imxi warajja. Imma dan il-kliem, ir-raġel qarra swiċċu u telab qalbu sewda għax kellu bosta ġid. Ġesu mbagħad ħares ħarsa madwaru u qal lid-dixxiepli tiegħu: kemm jibsa għall-onja li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Id-dixxiepli staġbu għal din il-kelma, imma Ġesu reġa' qalilhom: kemm jibsa wuliedi li wieħed jidħol fis-saltna ta' Alla. Eħfef li ġemel jgħaddi minn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna ta' Alla. Huma staġbu wisq aktar u bdew jgħidu wieħed lil ieħor: mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qalilhom: għal bnedmin dan ma jistax ikun. Imma l-Alla iva, għax għal Alla kollox jista' jkun. Il-kelma tal-mulej. Din il-laqa ta' Ġesu ma' dan iż-żagħżugħ għani, hekk insejħulu, kienet kwistjoni li l-apostli staġbu. Min jista' jsalva? Wara staġbu ġew forsi fi kriżi. Għaliex fl-Antik Testament, u forsi anke llum, kienu jikkonsidraw li il-ġid jew ir-rikkezza kienet tkun barka ta' Alla. U l-barka ta' Alla jiġifieri il-providenza provditlek tant ġdid. Imma Ġesu quddiem l-istorja ta' dan il-bniedem li kellu grazzja ta' Alla għax kien għani. Kellu grazzja ta' Alla għax kien jobdi il-kmandamenti, imma xorta waħda kien għadu mhux f'siktu, kien joqsu xi ħaġa, ma kienx kuntent. Għaliex ma kienx kuntent? Għaliex bis-sitwazzjoni tiegħu kemm tar-rikkezza u kemm tal-obbedjenza tal-kmandamenti ma kinux tajbin. Għax ir-rikkezza u r-ritwaliżmu forsi jew ir-reliġjożità ta' dan il-persuna kienet tilfet is-sens tar-relazzjoni ma' Alla. Għax Alla ma jridx il-faqar. Alla jrid li l-ġid li jagħtina nużawh tajjeb. U dan milli jidher ma kienx qed jużah tajjeb. Għalhekk Ġesu qallu: tonsok ħaġa waħda, għax kien ifittex li jonsu xi ħaġa u x'kien jonsu? Dik il-libertà li jsegwi lil-mulej fil-mixja tiegħu. U t-talima tagħna llum eżempju. Dak li aħna, dak li għandna u dak li nagħmlu rridu noqogħdu attenti hux jikkondizzjonana fir-relazzjoni tagħna mal-mulej jew inkella iġibna fil-libertà. Għax l-istorja tal-limna
illi il-ġid materjali jikkondizjona ħafna lill-persuni, tant illi spiss jiġri li kien hemm dik iskjavitu li tkun irsida tal-flus u titlef il-paċi miegħek innifsek, titlef il-paċi ma' Alla u mal-oħrajn. Għalhekk Ġesu qal li jonqsok waħda, ħalli kollox, jiġifieri kun libru, kun raġel li kapaċi tagħmel għażliet li huma b'ċerti priorità, dik li tħobb lil Alla u segwih fedeltà. Allura anki aħna dak li aħna u dak li għandna nivverifikaw hux ikkondizzjonana fil-laqda tagħna mal-mulej. Għaliex il-qudiesa ta' kuljum trid tenna biex inkunu liberi, jiġifieri mhux ikkondizzjonati fir-relazzjoni tagħna mal-mulej, fejn ngħixu fil-paċi, fil-libertà u paċi fil-qalb. Il-kelma tal-mulej li għadna kien smajna timlina b'tama għaliex għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Irresqu b'qalbna it-talb tagħna lill-mulej. Nitolbu għall-Knisja kattar fija mulej lat ta' dawk li jħallu kollox biex jimxu wara Kristu fil-faqar, fis-safa u l-obbedjenza. Nitolbu għal kull min għandu xi seta fuq l-art, għatih qalb kbira u umli nitolbu. Għal foqra, għatihom li kollhom sem mill-ġid tal-art li jien tħejjejt għal popli kollha nitolbu. Għalina, eħlisna minn kull rabta żejda li jista' ikollna mal-ġid ta' din id-dinja li jgħaddi biex norbtu dejjem qalbna ma' dak li hu tiegħek nitolbu. Nitolbu għal-morda, speċjalment dawk li huma waħedhom, kemm fid-djar u kemm fl-isptarijiet, għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom minn dan is-santwarju biex il-koll naraw x'inhi r-rieda t'Alla f'ħajjitna biex nużaw dak kollu li għandna għal-ġi spiritwali tagħna nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Preghiamo il Signore che ci illumini perché il bene materiale non sia condizione nella nostra relazione con il Signore, che ci vuole liberi per seguirlo fino in fondo. Nitolbu, preghiamo. Fiskiet irresqu it-talb tagħna. O Alla, għalik kollox jista' jsir. Nisser f'qalbna l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nagħmlu dak li tgħidilna l-kelma ta' Ibnek Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jiftralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dal-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dila u xogħol il-bniedem li minnu jiftralina il-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, int tatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u int tilqaħħom għax
tat li aħna nofruhomlok bil-qalb bħala għaddejja modija għas-servizz tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dan l-offerti jistwew għal-mertu għalina qudiemek hekk ukoll insibuhom ta' ġid f'ħajjitna bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom, nerfu qlubna l-fuq, niżukħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew missier Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u ġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Tfaqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru il-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda Addis. Mulej Alla tal-eżerċit, sbawetu l-art mliem. Lirek minn ġej fis-sem il-mulej u sanna fil-għoli ta' tma. Addis ta' sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratti l-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikra ħal-karċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-karċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mat. Għalek, aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-karċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħaj, għax oġbok tilana għawnu dimek biex taħduk. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li jinna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Tonna li jogħġbok sejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fin-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dar tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqaddsa Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Sant, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi u b'tama nitolbu kif għallimna Ġesu. Missirna li jinti f'ismawek, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid inti kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannex fid-ġrib iżdar iżdam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba il-paċi li żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna
Gesù Kristu. Għaxtijek jassa, gloria a te. Mulej Gesù Kristu li għedt l-aposti tijek. Inħalilkom islem, natikom islem tijek. La tħaris lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' knisja tijek. Għati jaslemu laqda li jintrit fija, int li teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem ma'kom. Għatu sinjal ta' paċi li xuxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Grazzi, Signor Alla.
Gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Tmajtna munej bliker li salvana f'din l-Eukaristija, is-sagrament li bieħ fil-ħina tiegħek tajjixna fuq din l-art. Fit-tieba tiegħek għamel li permess tiegħu ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu il-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex nafdaw fidejja ix-xorti tagħna. U x'inhi x-xorti? Li nużaw tajjeb dak li għandna u dak li aħna. Ma nħallu lil ħadd u xejn li jikkondizzjonana ir-rapport sabiħ, ir-relazzjoni sabiħa li jista' jkollna mal-Mulej. Ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u s-sija tal-met tal-Amen. U Marija li tħart fid-dinja mingħajr seba', il-Mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Fil-ħlewwa ta' Mejju lontana Marija. Amen.